Madwar 70,000 mara u raġel li għandhom il-fuq minn 60 sena flimkien ma' żewġ żgħażagħ se jkunu jistgħu jżuru 27 sit u mużew ta' Heritage Malta mingħajr ħlas. Dan permezz ta' passaport speċjali magħruf bħala l-Passaport Tal-Kbar li se jkompli jżid l-aċċessibilità fil-qasam kulturali. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici spjega li wara s-suċċess tal-Passaporti tal-istudenti li diġà għamlu użu minnu ma' 7,000 tifel u tifla u 30,000 adult, l-Aġenzija ddeċidiet li tniedi skema simili mmirata għaċ-ċittadini kbar. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit qal li dan il-passaport se jħeġġeġ aktar persuni jżuru l-postijiet storiċi ta' pajjiżna. Bej wieħed u ieħor badna il-popolazzjoni kważi kollha Maltija u Awċija fejn tajnihom l-opportunità qed nagħtuhom l-opportunità biex jidħlu b'xejn ġol mużewijiet u s-siti tagħna u jesperjenzaw u jitgħallmu wkoll l-identità tal-Maltin minn fejn ġejja. Is-Segretarju Parlamentari Ennia Deċelis spjega kif dan pass importanti li qed isaħħaħ l-aspett fejn joffri lill-anzjani ċ-ċans li jaqsmu l-esperjenzi tagħhom ma' ħadd ieħor. Is-Segretarju Permanenti Mario Kutajjar qal li permezz ta' din l-iskema Heritage Malta se taħdem kollaborazzjoni mal-kunsilli lokali u bekk se timraħ fuq sma ġodda. Dawk li jkollhom il-Passaport Tal-Kbar jistgħu jgawdu minn żjajjar bla limitu u bla ħlas f'siti u mużewijiet fosthom tempji u għerien preistoriċi, djar, fortizzi u palazzi u mużewijiet li jirrelataw man-natura, l-arkeoloġija, il-marittimu, it-tifkiriet tal-gwerra u l-arti. Il-Ministru Bonnici spjega kif din l-iskema se toffri opportunità unika lill-anzjani biex jersqu aktar lejn iż-żgħażagħ u jaqsmu magħhom esperjenzi validi u awtentiċi fejn permezz tek se jibdlu jiem ordinarju f'mumenti straordinarji. Dawk l-individwi li huma interessati li japplikaw għal Passaport Tal-Kbar jistgħu jagħmlu dan fil-kunsill lokali tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.